tassimawna. Nil-ħodba mqazza nisimu tkellimna l-ħuf fiskit. Il-kalma tijak tkun jiddaw Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nixtieq nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum il-ħamis 17 ta' Settembru tista' ssejr it-tifkira ta' San Ġennaru, Wisqof u Martri. Ftit nafu dwar ħajtu, nafu li San Ġennaru twiela tal-ħabta tas-sena 304 inħatar Isqof ta' Benevento, l-Italja, fil-persekuzzjoni tal-Imperatur Dioklezjanu sofra l-martirju fl-imkien oħrajn qrib Napli, fejn hu l-aktar miqjum. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Qaddis Martri Eżisfuti, nitolbu biex l-art li kienet maħsula bid-demm ta' dawn il-martri u ta' tant martri oħra, l-Italja, Napli, l-Ewropa, id-dinja ħanejtek, għax kull parti tad-dinja għandha l-martri tagħha. Jalla ta' bil-ħaq isseħħ dak li qal wieħed mill-orrief tal-Knisja tal-bidu meta qal id-demm tal-martri żerrija tal-insara. U jalla din l-art li għal tant żmien ożżot tant il-fidi nisranija terġa' mill-ġdid tiskopri l-eruq insara tagħha, terġa' mill-ġdid tiskopri żbuħija tal-fidi tagħna. Terġa' mill-ġdid tiskopri lil Ġesu u l-imħabba tiegħu. Ejjew Eżisfuti fiskiet, nitħejjew għal din il-quddiesa billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Inti ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Pawlu u Ġużi Muscat. Nitolbu. O Alla, għatina l-grazzja li nissieħbu mal-Isqof San Ġennaru fil-għena ta' dejjem bħalma llum qiegħed tagħtina li niċċelebraw it-tifkira tal-martirju tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu l-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnilkom u li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba iżommuha jekk ma emmintux għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-mwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u der lil Kefa u imbagħad l-12. Der imbagħad lill-aktar minn 500 aħwa flimkien, ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der lil Ġagbu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd qiesni twellit mormi qabel il-waqt, għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja ta' Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien
u l-grazzja tiegħu fija ma sfaċ fix-xejn għax tħabat ħafna aktar minnkom il-koll għad li mhux jien iżda il-grazzja ta' Alla li hi miegħi. Imma sew huma u sew jien dan aħna xandarna u dan emmintu intom. Il-kelma tal-mulej. Nejdu flimkien, faħru il-mulej għaliex u tajjeb. Faħru il-mulej għaliex u tajjeb. Faħru il-mulej għaliex u tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu ulit Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb. Il-leminija tal-mulej hi l-fuq merfuħa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ tal-ħila. Ma mmutx imma nibqa' ħaj u nxandar l-emejjel tal-mulej. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb. Alla tiegħi int jien niżik ħajr, Alla tiegħi jien lilek inkabbar. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin minn taqlin u jiena inserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Luqa. F'dak iż-żmien wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qgħad għall-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġibet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh tibki u xxarrablu riġlejh bidmuħa u tixxuttahomlu b'xuxita. U mbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk il-Fariżew li stiednu qal bejnu bejn ruħu dan li kien profeta, kien ikun jaf min hi u x'mara hi din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: x'mun, għandi ħaġa xi ngħidlek. Ejt mallem, qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u ieħor 50. Min fejn ħalsu dejnhom ma kellhomx u ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb x'mun u qal: jidirli jien li dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil x'mun: qiegħed tara lil din il-mara. Dħalt għandek u ilma r-riġlejja ma tajtnejx. Iżda hi riġlejja xarbithom li bidmuħa u xxuttathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnejx. Iżda hi mhix kien dħalt ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma hi dilkit li riġlejja b'żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li d-nubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: dan minu biex jaħfer id-nubiet ukoll. Iżda qal lill-mara: il-fidi tiegħek salvatek, mur bisliem. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Mistoqsija:
li għandna bżonn nagħmlu ta' sekwejt eżis ħuti li nfusna hija jiena naċċetta li jiena midneb. Għaw xi ħadd minna li bis-sinċerità quddiem Alla ipoġġi idu fuq il-kuxjenza u ma jirrikonoxxejx li huwa midneb. Kma narfux li aħna midinbin xi żball li nkunu nagħmlu eżis ħuti u xekk. Smajna dan l-Evanġelju tal-lum, l-Evanġelju tal-Aġeb ta' vera sabiħ. Jixraq li nirriflettuh fil-fond kapitlu 7 tal-Evanġelju skont San Luqa min jixtieq isibu, versi minn 36 sa 50. Kapitlu 7 skont San Luqa, versi 36 sa 50. Men għandna dan il-Fariżew, min natura tagħhom il-Fariżew jagħmlu ta' qaddisejn ta' perfetti, u l-mara midimba pubblika, midimba magħrufa. It-tnejn midinbejn. Ma wieħed ma jarafx li hu midneb, ma jaċċettax li hu midneb, u l-oħra magħrufa li hija midimba. U allura konxja mid-dnub tagħha. Wieħed jistieden lil Ġesu forsi biex jidher sabiħ, u l-oħra tidħol f'riġlejn Ġesu għax taf li Ġesu lil midinbejn jilqahom u jaħfrilhom dnubiethom eżis ħuti. U allura fil-waqt li Ġesu u xek jilqa' lil midimba u jaħfrilha dnubieta, il-Fariżew ma nafux x'ġara wara u xek. Nafu li Ġesu jiġġudika mhux biss lilha bħala midimba, ma jiġġudika lil Ġesu jgħid li dan li kien profeta jaraf li din hija midimba u xek. U l Ġesu jipprova jiftaħlu għajnajh, jgħidlu dik il-tixbieħa, parabola. Tnejn minn nies ikollhom id-dejn ma' sejt qed jgħidlu intu koll għandek id-dejn ta'. Forsi din għandha dejn iżjed minnek, intu koll għandek id-dejn. U jaħfrilhom it-tnejn, min se jħobbu l-iżjed? Min kellu jagħtih 500 dinar, jew min kellu jagħtih 50. U allura Ġesu jirrikonoxxi li dejk li nħafrilha ħafna ħabbet iżjed propju għax inħafrilha ħafna. Eżis ħuti, u mbagħad Ġesu idur lejn din il-mara midimba u jgħidilha xi ħaġa straordinarja. Dnubietek maħfura. Ejdu li intom min, liema bniedem, liema bniedem li waqqaf xi reliġjon ġdida, kienet li ma kienet, kellu l-kuraġġ iħares f'għajnejn il-bniedem u jgħidlu dnubietek maħfura. Ġesu biss għax Alla għandu s-seta li jaħfer id-dnubiet fuq l-art eżis ħuti. Ġesu biss. U Ġesu għadu sal-lum jagħmilha dil ħaġa. Dik hija l-esperjenza tas-sagrament tal-qrar. Meta Ġesu jinqeda b'saċerdot midneb bħalek biex jgħidlek dnubietek maħfura. Eżis ħuti is-sagrament tal-qrar ma vvintatux il-Knisja ta'. Ma vvintax xi papa jew xi qaddejs. Is-sagrament tal-qrar tawulna Ġesu. Lill-apposti diversi drabi tom is-seta li jaħfru dnubiet. Mod speċjali dakinhar stess talqgħu minn tiegħu meta darilhom, il-paċi magħkom jgħidulhom, is-slima għalikom, il-paċi magħkom għal darba tnejn. Imbagħad ikompli dawk li taħfrulhom nubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. U l Ġesu jorbot flimkien u xek il-maħfra ta' dnubiet mal-paċi tal-qalb. Eżis ħuti min jaħseb li huwa perfett ma jsiba qatt il-paċi ta' qalbu. Min jaċċetta l-verità u b'umiltà jaċċetta d-dnub tiegħu u jitlob maħfra jakkwista l-maħfra minn għand Ġesu. Ejjew eżis ħuti illum nistaqsu ftit li nfusna l-ewwel nett. Jien nirrikonoxxi li jiena midneb. Jew nipprova nidher quddiem in-nies dak li minix. Nidher li jien xi perfett, nagħmilha ta' xi perfett, ta' xi qaddejs. U x'hekk, u allura d-dnub tiegħi nipprova nostru u naħbih bħal Fariżew u d-dnub jagħmel li iktar ħsara. U ma nistax nirċievi maħfra għal grazzja li ma nitlobiex. Alla jrid jaħfrinna l-koll, ma jkunx jista' jaħfrinna jekk aħna ma nitolbuhx maħfra. Jew min naħa l-oħra jien naċċetta d-dnub tiegħi, numilja ruħi bħal din il-mara u x'hekk. U hekk nirċievi minn għand Ġesu l-maħfra. It-tieni,
Kif inħares lejn is-sagrament tal-qrar? Dan il-grazzja kbira lil mulej tagħna. Naħseb waħda mill-isbaħ jekk mhux l-isbaħ esperjenza li jista' jkollna bħala nsara eżisħuti, il-grazzja tal-maħfra. Is-sagrament tal-qrar huwa grazzja tant kbira li psikologu magħruf tas-seklu 20, Carl Jung, li kien iben ta' pastor protestant, f'wieħed mill-kotba tiegħu jikkritika l-knejjes protestanti għax neħħew is-sagrament tal-qrar u tafu x'jgħid? Jgħid is-sagrament tal-qrar anke mill-punto di vista uman biss feħ grazzja ta' fejqan kbira aħseb wara mill-aspett spiritwali. Jiġifieri fejqan fuq livell uman u fuq livell spiritwali. Ejjew nitolbu l-mulej jenna ħalli mo speċjali lil dawk ħutna u xek li tbedu forsi mis-sagrament tal-qrar biex jerġgħu jiskopru sbuħija ta' din il-grazzja kbira li jagħtina l-mulej. U ma jħarsux biss lejn is-saċerdot meta jersqu lejn il-qrar, ma jħarsu lejn Ġesu. Għax fis-sagrament tal-qrar aħna niltaqgħu ma' Ġesu, ikollna din l-istess esperjenza ta' din il-mara li Ġesu jħares f'għajnejna u jgħidlek, jħares f'għajnejja f'għajnejk u jgħidlek dnubietek maħfura. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Aħna u niftakru fix-xhieda li ta' San Ġennaru għal Kristu bit-tixrid ta' demmu, nitolbu l-Alla biex jieqaf mal-Knisja tiegħu u jaħlisna minn kull tiġrejb. Jieqaf mulej mal-Knisja tiegħek wettaqa għad-disa u mexxija mad-dinja kollha, nitolbu. Għamel il-bnedmin kollha jarfu l-ġmil glorjuż tal-Knisja tiegħek jew tħabbrilhom il-bxara tajba tas-salvazzjoni, nitolbu. Wettaq bil-qawwa mill-loli lil ħutna kollha li jinsabu mġarbejn minħabba f'ismek u għatihom li jaħilsu minn kull inkwiet u jgawdu s-sliem tul ħajjithom kollha, nitolbu. Għat il-mistiħ ta' dejjem lil qaddija tiegħek ħutna li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha, nitolbu. Kun magħna dejjem biex nagħtu xhieda tiegħek quddiem id-dinja bimġieba li tixraq l-isem ta' nsara li aħna nġibu, nitolbu. Illum il-ħamis u fil-waqt li bil-qalb ngħidulu grazzi lil Ġesu għal sagrament tal-Ewkaristija, nitolbuh għal dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, nitolbuh għal aktar vokazzjonijiet. Min qalbna nitolbu wkoll għal ħutna, l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jsegwu dil quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li huma bżonn tat-talb tagħna llum. U nitolbu għal dawk li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom biex iħossu il-preżenza tal-Alla, l-imħabba tal-Alla u l-imħabba tagħna. Fiskiet noffru lil mulej minn idejn Marija it-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattalb li qed nagħmlulek illum fit-tifkira ta' San Ġennaru u fil-ħniena tiegħek seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna minn kull tiġrejb u wassalna l-lejna ta' dejjem bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawwin bejt kolna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li nniedmu quddiemek
u għamli kun joġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej l-mżuniti u d-dnub tiegħi neħfuli. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Bierek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih San Ġennaru għeleb id-batijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġennaru ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Pawlu u Ġużi Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġennaru u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti min mhux kapaċi jitlob maħfra u jaħfer ma jħobbx. Għax aħna ta' bnedmin nonqsu lil xulxejn. U allura hija parti neċessarja mill-imħabba tagħna lejn xulxejn il-kapaċità l-ewwel nett li narfu li nisbaljaw u għalhekk nitolbu maħfra meta nisbaljaw. U t-tieni li naħfru meta ħadd ieħor jonqos lielna. U kif nistgħu ma nitolbux maħfra l-Alla? Alla li qatt ma naqasna f'xejn, mhux tal-li ma naqasna f'xejn, tagħna kollox kull ma għandna. U aħna nsuħ kuljum, eżis ħutej. Kif jista' nisrani veru ma jitlobx maħfra l-Alla b'umiltà, eżis ħutej. Ejjew għalhekk waqt li ngħidu t-talba tal-missierna. Narfu li dan il-missier tas-sema tant iħobbna li mhux biss jagħtina kollox, ma jaħfrilna dnubietna. Jekk aħna nitolbuh maħfra bil-qalb. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajti l-ħajjer id-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħan jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejja. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem, amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem, amen.
Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti, kif għedtilkom illum il-ħamis niftakru l-jum li fih Ġesu tagħna dan is-sagrament tant għażiż. Jien ngħidu dik it-talba tant sabiħa ruħ ta' Kristu qaddisni. Qed ngħidulu mulej qaddes lili biex permezz tiegħi tqaddes l-oħrajn, salva lili biex permezz tiegħi salva oħrajn. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej, timla l-ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Ġennaru, djek bil-fedel ta' kulla, weleb it-batija tal-martirju bi Kristu sidna. Ħanejdu issa 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. U nitolbu biex hekk aħna, mod speċjali aħna li nipprattikaw il-fidi tagħna, nagħmlu ftit l-esperjenza ta' dik il-marra tal-Vanġelu. Narfu l-aħna mitinbejn, inkunu għomli, u nersqu lejn Ġesu, nitolbuh maħfra, u nitolbu maħfra anke lil xulxejn meta nonqsu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalft id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.